Fi żjara li saret fl-uffiċini tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar lotja ta' €1,500,000 mill-Fond tal-Iżvilupp Nazzjonali u Soċjali sabiex Caritas Malta tinvesti fi proprjetà ġdida fi Bla tal-Bajda. Caritas se tkun qed tagħmel ċentru li minnu jingħataw servizzi ta' riabilitazzjoni mid-droga fost oħrajn. Il-Prim Ministru qal li l-ġid li ħoloq dan il-programm imur lil minn għajnuna finanzjarja f'mumenti ta' emerġenza nazzjonali. Tenna li l-Gvern dejjem ħadem biex il-programm jibqa' jissaħħaħ u jibqa' jsir iżjed trasparenti bi skrutinju adekwat sabiex jintużaw fondi li jmexxu lil pajjiżna iżjed il quddiem, partikolarment favur dawk l-individwi li huma fost l-iżjed milquta minn sfidi soċjali u diffikultajiet varji. Min-naħa tiegħu id-Direttur tal-Caritas, Anthony Gatt, tenna kif din l-allokazzjoni tal-Gvern se tajn biex jitwettaq proġett li ilu ħolma għall-organizzazzjoni li jmexxi sa mill-2005. Il-kap eżekuttiv tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment Jonathan Cardona wera sodisfazzjon għal fatt li dan il-programm qed kull ma jmur ikompli isaħħaħ l-iżvilupp soċjali f'pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat qal li bis-saħħa tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment matul din is-sena €63.8 miljun laħqu għaqdiet mhux governattivi bħalma Caritas li tajn bisħieħ lis-soċjetà Maltija. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri qal li l-fondi ġenerati mill-programm se jintużaw ukoll għal ġid tal-komunità għax mingħajr għaqdiet bħal Caritas ċertu proġetti ma setawx isiru biex jgħinu l-aktar persuni vulnerabbli fis-soċjetà tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.